Il-Prim Ministru Robert Abela żżar l-isptar privat St. James fiż-Żejtun li jifforma parti minn investiment ta' 36 miljun euro fis-settur tas-saħħa minn St. James Hospital Group. Hawnhekk Dr. Abela kellu l-opportunità iżur diversi partijiet li fuqhom diġà saru x-xogħlijiet fosthom dipartiment ġdid tal-emerġenza, eye hospital speċjalizzat u ketleb privat l-ewwel wieħed tat-tip tiegħu f'Malta. Il-Prim Ministru nnota kif dan l-investiment u eżempju ċar ta' kif is-settur privat għandu irwol importanti biex pajjiżna ikompli miexi l-qudiem b'viżjoni, innovazzjoni u kwalità fis-settur tas-saħħa. Fil-preżenza wkoll tal-Ministru għas-Saħħa Ġewwed Abela, Dr. Abela żied jgħid li l-kooperazzjoni bejn il-privat u s-settur pubbliku hija importanti għax twassal għal iżjed riżultati, inkluż bis-servizzi qed jingħataw minn dan l-isptar, kooperazzjoni mal-Istat permezz ta' operazzjonijiet, outsourcing ta' każi urġenti u oħrajn li jitlu fuq il-linja nazzjonali 1400. Dr. Abela appoġġa dan l-investiment ukoll fil-kuntest tal-Viżjoni Malta 2050 li ddeskrivja bħala iċ-ċavetta biex il-pajjiż jimxi lejn avvanzi ġodda u jkompli jissarraf il-progress ekonomiku u soċjali f'aktar titjib fil-kwalità tal-ħajja. B'dan l-investiment mill-privat qed imur lejn l-intelligenza artifiċjali u rrifera għall-impenn tal-Gvern li jkompli isaħħaħ dan il-qasam bi strateġija nazzjonali aġġornata u titjib tal-ħiliet tal-ħaddiema bil-programm imniedi fil-budget AI għal kulħadd. Dr. Abela sostna li l-Gvern se jibqa' jkun ta' sosten biex jitkattar l-investiment neċessarju ħalli Malta tibqa' tkun minn ta' quddiem net fl-adozzjoni tal-avvanzi diġitali u teknoloġiċi.